Il-Priġunieri li qed jiskontaw sentenza fil-Faċilità Korrettiva ta' Kordin kellhom l-opportunità li jiltaqgħu u jitkellmu mal-Kardinal Mario Grech li ddeskriva din iż-żjara bħala waħda li mlietu b'kuraġġ. Aħna lkoll bnedmin u allura l-għaġna tagħna hija dgħajfa u allura hija ħaġa tajba illi fis-soċjetà tagħna in-nazzjon tagħna jipprovdilna wkoll il-mezzi biex nikkoreġu lilna nfusna u nippruvaw inkomplu nikbru. Il-Kardinal Għawdxi qal li fil-Priġunieri ra sens ta' determinazzjoni biex jirriformaw lilhom infushom. Minkejja kollox dawn indunajt li fajnejhom hemm rieda, xewqa illi jtejbu lilhom infushom u jikkontribwixxu għas-soċjetà. Il-Kardinal kellu wkoll messaġġ għall-Priġunieri u għalihom li l-Papa jaħseb fihom. Qabel tlaqt minn Ruma kelli laqgħa mal-Papa wettlu illi kont ġej nagħmel din iż-żjara u qalli espressament biex inwassal il-barka tiegħu lil din id-dar. Meta laqa lill-Kardinal il-Ministru għall-Intern, Sigurtà Nazzjonali u l-Infurzar tal-Liġi Byron Camilleri irringrazzjah li għażel il-Faċilità Korrettiva għal waħda mill-ewwel żjarat tiegħu wara li ngħata dan l-irwol tant importanti fil-ġerarkija tal-Knisja mill-Papa Franġisku. Flimkien kellna ċans li mhux biss nilqgħu fostna il-Kardinal Mario Grech, iżda wkoll li nisimgħu qudiesa flimkien u anke kien hemm iċ-ċans illi dawn il-persuni, il-Priġunieri, illi jiltaqgħu u jitkellmu mal-Kardinal Mario Grech. Kena ċans ukoll li nitkellmu fuq ix-xogħol li qed isir ġewwa din il-faċilità u kif ukoll kif biħsiebna anke nkomplu ntejbu.